Se nkun qed naħdem għal Malta u għal Għawdex, imma l-fatt li Awċija fil-Parlament Ewropew ifisser li għall-ewwel darba hemm persuna li direttament jaf l-isfidi u l-ostakli li l-Awċina ħabtu wiċċhom magħhom ta' kuljum. Qalet dan l-Ewroparlamentari Josjen Cutajar f'intervista ma' One News mill-Parlament Ewropew fi Strasburgu. Dr. Cutajar qalet li fost l-oħrajn tixtieq li tella fuq l-aġenda Ewropea il-kwistjoni tal-insularità doppja li Għawdex huwa esposta liha, filwaqt li tingħata importanza lil politika one size fits all taf ma tkunx dejjem ta' benefiċċju għal Gżira Awċija. Nħarsu l-qudiem anke biex l-insularità doppja li jaffaċċja Għawdex u l-Awċin din inqajmuha iktar fuq fl-aġenda tal-Unjoni Ewropea, naraw u nenfasizzaw il-punt illi l-one size fits all ma japplikax dejjem anke fejn tidħol il-Gżira Awċija. Minn barra li hija l-ewwel Ewroparlamentari minn Għawdex, Dr. Cutajar hija wkoll li żar persuna li qatt ġiet eletta minn pajjiżna biex isservi fil-Parlament Ewropew. Saħqet li l-ewwel darba li rifset fil-plenarja fi Strasburgu hija ħasset emozzjoni pożittiva grazzi għal fiduċja tal-Maltin u l-Awċin. Dak il-mument issa wasal u li ma dakx iżjed ta' sfida iżda qiegħda fil-post illi kont qed taħdem għalih u issa l-ħidma bdiet. Ħidma li bdiet anke fil-kumitati parlamentari hekk kif hija membru fil-Kumitat tal-Iżvilupp Reġjonali, il-Kumitat tat Trasport u t-Turiżmu, kif ukoll il-Kumitat għall-Industrija, Riċerka u Enerġija. Dan il-kumitat jinkludi setturi emerġenti li pajjiżna qed jinvesti fihom. Għandek oqsma ta' interess għal pajjiżna illi jaqgħu taħdan il-kompetenza ta' dal-kumitat bħalma huma anke is-setturi ġodda tal-blockchain u l-artificial intelligence li anke pajjiżna qed jieħu l-passi fih f'dak ir-rigward. U għaldaqstant huwa wkoll kumitat importanti anke għal dawk l-industri, dawk l-SMEs tagħna. Dr. Cutajar fissret ukoll il-mira li torbot il-ħidma tagħha f'dawn il-kumitati ma' aspetti soċjali. Spjegat kif fil-Kumitat tat Trasport se taħdem biex tiżdied l-aċċessibilità f'mezzi ta' trasport għal dawk li għandhom xi tip ta' diżabilità. Meta aħna nitkellmu fuq it-trasport għandek ukoll l-aspett ta' trasport soċjali illi it-trasport nagħmluh iktar aċċessibbli pereżempju għal persuni b'diżabilità jew li għandhom problema ta' mobilità. Flimkien ma' dan, Dr. Cutajar resqet talba lil President eletta tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen sabiex tikkunsidra li toħloq portafoll responsabbli mid-drittijiet tat-tfal. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.